Ġita bħala l-President tal-Parlament Ewropew imma wkoll bħala bint il-Mediterran saħqet dan l-MEP tal-Partit Nazzjonalista u President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola waqt diskors li għamlet f'konferenza li saret f'Messina fi Sqallija. Sono nata a Malta e i legami tra il mio paese e Messina sono sempre stati forti e speciali. Roberta Metsola qalet li Malta dejjem kellha rabtieb saħħithom ma' Sqallija fosthom Messina. Semmiet kif ukoll meta Messina ġiet devastata mit-terremot tal-1908 li qatel għexieren ta' eluf ta' nies. Malta naqdet biex tibgħat għajnuna urġenti, diversi tobba, spiżjara, volontiri Maltin telgħu biex jagħtu l-għajnuna tagħhom waqt li diversi Maltin għenu fil-bini mill-ġdid tal-belt. Il-President Metsola qalet li dan ġara qabel it-twelid tal-Unjoni Ewropea imma di kienet diġà turi solidarjetà fl-azzjoni li ffurmat il-bażi tal-Unjoni. Saħqet kif anke l-iżgħar gżira fl-Ewropa kienet kruċjali biex tagħti l-kontribut tagħha biex tgħin il-qofol tal-Unjoni Ewropea li ngawdu llum. Hija qalet li bħal Malta Sqallija tinkorpora l-aktar spirtu awtentiku tal-Unjoni Ewropea billi tnejn jinsabu f'salib it-toroq ta' kulturi u skambji bejn il-popli u tradizzjonijiet li għenu biex tinħoloq l-identità Ewropea. Il-konferenza ffukat fuq il-ħidma kontra l-kriminalità organizzata. Waqt id-diskors tagħha Metsola selmet lil dawk kollha li saħansitra taw ħajjithom biex jiġġieldu kontra l-kriminalità fosthom membri tal-ġudikatura, membri ta' korpi dixxiplinarji u ġurnalisti, b'referenza partikolari għal Defni Caruana Galizja li xahar ieħor jitfakkar it-8 anniversarju mill-assassinju tagħha.